Il-qorti ċaħdet rikors ippreżentat mill-istudent Franċiż ta' 29 sena Tony Quinon li qed jiġi akkużat bi stupru u li sostna li kienet jinżamm illegalment taħt arrest. Quinon li ċaħad l-akkuża sostna li ma ġiex ippreżentat quddiem il-qorti fi żmien 15-il jum stipulat mill-liġi. Dan wara li s-seduta tal-ġimgħa fil-kawża ta' stupru li qed jaffaċċja ġiet posposta. L-Avukat Ġenerali oġġezzjona għax il-proċedura ntużat taħt artiklu ħażin tal-Kodiċi Kriminali. L-avukat li der fisem l-Aġenzija tas-Servizzi Korrettivi ippreżenta rapport li juri kif l-akkużat ilu arrestat preventivament mill-4 ta' Awwissu, jiġifieri għal madwar 60 jum. Il-prosekuzzjoni osservat ukoll li skont il-proċedura wara li l-qorti tagħti deċiżjoni ta' prima facie għandha tistabbilixxi data ġdida bejn 4 u 6 ġimgħat fl-aħħar seduta. Il-qorti qalet li l-istadju kollha proċedurali ġew osservati kif suppost u li l-applikazzjoni ma kellix bażi u bekk ir-rikors ta' Quinon ġie miċħud u baqa' jinżamm arrestat preventivament fil-ħabs.